Timmaġina jkollok preżenza fid-dar u ma tafx jekk hijiex ħares jew xi ħaġa oħra. B'dan il-ktieb Rita Saliba rebħet il-Premju Konkors Letteratura Żgħażagħ fl-2015 ġie ppubblikat minn BDL Books. Dwar tifla ta' 13-il sena illi minħabba ċirkostanzi fil-ħajja ikollha tmur tgħix mazzijiet tagħha u hemmhekk fil-kamra tagħha jibdew jiġru affarijiet strambi ħafna. Huwa ktieb li daħħaqni li mesli qalbi ħafna, qabbiż li dema, kont kontent ħafna li meta wasalt fl-aħħar għax jagħti sodisfazzjon kbir skont jiena lil qarrejt. Ftit minn kollox huwa tip ta' ktieb li ma xtaqtux jispiċċa imma ma stajtx nitilqu minn idejja allura spiċċa f'temp ta' jumejn. Dal-filmat huwa parti minn serje mtella minn Love in Malta u Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fiha tinlaqqgħu il-pubbliku ma' kotba importanti tal-letteratura Maltija. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.